Il-Kamra tal-Kummerċ Awċija reaġixxiet bil-qawwa d-dikjerazzjoni li għamel nhar il-Ħadd il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li saħaq li jeħtieġ isir referendum dwar il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex. Meta issa il-proġett jinsab fi stadju ta' qoti ta' kuntratt tad-disinn u l-operat tal-mina, il-kap tal-Oppożizzjoni għalhekk. Kif diġà kelli l-opportunità ngħid anke fil-Parlament isir referendum bejn l-Awċin. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija Daniel Borch irremarka li fuq dan il-proġett tal-mina bejn iż-żewġ gżejjer imxew ħafna l-affarijiet u saru studji li huma pubbliċi. Qal li l-pass sar referendum mhuwiex il-pass meħtieġ issa. Jekk inti toħroġ f'referendum dan il-punt wara li tkun hemm xi imxejt daqshekk fuq fi proġett anki fejn inti qed tistieden l-bidders biex jitfgħu l-idejat tagħhom fuq dan il-proġett wara li sar daqshekk xogħol, aħna ma narawx li huwa pass appropriat. F'kumment ma' One News il-Kamra tal-Kummerċ Awċija fakkret f'riżoluzzjoni fil-Parlament li kemm il-Gvern u l-Oppożizzjoni ivvutaw favorija biex il-mina ssir. Saħaq li m'għandekx titfa' ċertezza b'kummenti dwar referendum fuq il-mina. U kien hemm anke mozzjoni parlamentari li għalija nirreferu fl-istqarrija, mozzjoni numru 233 17 ta' April, li fija ż-żewġ partiti qablu li dan il-proġett għandu jkompli sejjer u jsiru l-istudji kollha neċessarji, aħna qed ngħidu li dan proġett għandu jkompli. M'għandekx titfa' ċertezza fuq issa. Daniel Borch saħaq fuq il-ħtieġa ta' konnettività permanenti bejn Malta u Għawdex mhux biss fuq livell ekonomiku iżda anke soċjali. Qal li l-popolazzjoni Awċija qed tixjieħ u jeħtieġ li żgħażagħ ikollhom għażla libera li jażlu jmorru jgħixu fil-gżira ta' Tliet Għoljiet mingħajr ma jkollhom kundizzjonijiet li jxekkluhom. Saħaq li f'dawn l-aħħar snin sar ħafna xogħol biex titjib il-konnettività bejn Malta u Għawdex iżda l-mina kapaċi tneħħi l-iżbalanċ bejn l-ekonomija Maltija u dik Awċija. Ir-raba vapur jen fil-konnettività. Imma qatt huwa konnettività permanenti, is-servizz dejjem jista' jiġrilu xi ħaġa. Il-permanent link minn isimha stess hija link permanenti, link li lil-Għawdex ħatejnu jeleb l-isfidi. Il-Partit Nazzjonalista llum immexxi minn Bernard Grech kien saħansitra wieħed il-proġett tal-konnettività permanenti bejn Malta u Għawdex fil-programm elettorali tiegħu bħalma kien għamel il-Partit Laburista li kiseb mandat b'saħħtu mill-elettorat. Sa ftit tal-ġimgħat ilu meta Bernard Grech kien diġà kap, il-Partit Nazzjonalista ppubblika dokumenta qabel budget li fih saħaq fuq il-ħtieġa ta' konnettività permanenti bejn iż-żewġ gżejjer. Iżda issa, il-kap tal-Oppożizzjoni għamel U-turn enormi. Bil-Partit Laburista kien saħaq li Bernard Grech iddeċieda li dwar il-mina ma jiddeċidix.